Il-ġimgħa naħdem ikom l-ewwel fiċċa fuq fiżjoterapi laqgħin ikom ma' super teledemajju. Illum ħana ġew niltaqgħu magħha u naqgħu tagħmel eżerċizzi fuq sehem dak il-kelb li kien qed jiġri u paralizza min-nofsu lura. Niltaqgħu ma' su naraw x'kien hemm bżonn tagħmel fuq sehem. Balance exercises issa li kellu problema ovvjament peress li kellu nuqqas ta' funzjoni ta' saqajh ta' wara kellu problema biex iżomm il-bilanċ bil-qiegħda u anki biex iżomm il-bilanċ tiegħu bil-wieqfa ovvjament nibdew aħna dejjem bil-qiegħda iżomm il-pożizzjoni tiegħu hekk biex dejjem jidra il-pożizzjoni ta' saqajh bil-qiegħda u tibda ftit xogħol ta' bilanċ, ġifiri ddawarlu l-pis ta' rasu, ta' jdeħ, ta' saqaħ ta' qoddim law, biex ikun qed jagħmel pis fuq is-siq ta' wara tan-naħa l-oħra, ovvjament bil-kontra wkoll. Okay? Dejjem int l-ewwel tibda billi żomlu l-pożizzjoni b'saqajk stess. Mbagħad ftit-ftit tersaq lura sitse biex ikun qed iżomm il-bilanċ waħdu u dejjem tagħmel l-istess xogħol. Good boy. Come on. Okay, kif tara automatikament kif idur law, di jiġbida ftit il-ġewwa u di automatikament toħroġ ftit il-barra biex iżomm il-bilanċ tiegħu bil-qiegħda. Issa, wara li jkun ikkontrolla lilu nnifsu bil-qiegħda tkun bil-wieqfa. Good boy. U terġu' tagħmel l-istess xogħol. Tista' wkoll iżidlu. Tnaqqaslu pis minn fuq ita siq ta' quddiem. Yeah. Yeah. Alright? Ikun qed iżomm il-bilanċ fuq tliet saqaj. L-istess in-naħa l-oħra. Here you go. Hekk, jekk terfa' di siq, ikun qed jagħmel pis fuq din. Jekk terfa' din, ikun qed jagħmel pis fuq din naħa. Alright? Iżjed ma tħaddimlu dik siq, iżjed kun qed tagħmel bilanċ fuq is-siq ta' wara. Mbagħad, kif ikollu l-bilanċ tiegħu hekk, tista' terfalu tnejn ta' quddiem. Hekk. Okay? Biex hu jibda jikkontrolla saqajh ta' wara. Yo, somebody say yeah. Yeah. Say yeah, yeah. Yeah, yeah. Back it up, back it up, back it up, back it up, back it up. Back it up. Back it up, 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 back it up. Give me room, give me room, give me room, car. I like the moving, moving. I like the moving, moving. I like the moving, moving. We like the moving. Down on biċċiet tal-lastiku, romblu tal-lastiku u taqta' biċċa minnu. Bażikament hija marbuta mal-brace tiegħu u marbutin mas-saqajh biex għandhom żewġ funzjonijiet. L-ewwel funzjoni jibda iħoss fejn isaqajh. Ħallura anki hu jibda jidra s-sensazzjoni ta' saqajh fejn qiegħda. U tu meta jagħmel il-pass di tiġbed ftit. Allura irid jagħmel ċertu saħħa biex imbagħad jerfaħħa u jerġa' jagħmel il-pass l-oħra. Ġifieri tgħin biex issaħħaħ il-muskoli ta' wara tal-koxxa ta' saqajh. Your feet to soar, party hard, it's like it's Mardi Gras.